Intom xogħolkom u li tresqu l-ħolm tagħkom lejna u aħna xogħolna li nwettquhom. Dan intqal mill-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela waqt li kienet jindirizza eluf ta' nies li nġabru biħġarhom u ksew Pjazza Kastilja fil-Belt Valletta bil-kuluri ħomor u bojot. Dan fi sfond ta' ċelebrazzjonijiet brabta ma' Jum il-Ħaddiem u l-kampanja elettorali tal-Partit Laburista li se twassalna għat 30 ta' Mejju li ġej. Waqt id-diskors tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar 4 proposti msejsin fuq il-ħaddiema Maltin u Awċin li se jitlu fil-manifest elettorali Int Malta il-ħolma tiegħek il-proġett tagħna. Dan fi sfond li pajjiżna huwa l-aqwa fl-Ewropa fil-ħolqien tax-xogħol. Fost dawn ġie spjegat li se tinfetaħ diskussjoni mal-imsieħba soċjali dwar id-dritt li ħaddiema jkunu jistgħu jitolbu lil min iħaddimhom biex jikkunsidraw jeqilbuhom fuq remote working, ġranet jew ħinijiet inqas matul il-ġimgħa. Dawk in-negozji li aċċettaw se jingħataw lajnuna fuq kull ħaddiem. Illi se niftħu diskussjoni mal-imsieħba soċjali dwar id-dritt illi l-ħaddiema jistgħu jitolbu lil min iħaddimhom biex jikkunsidraw jaqilbuhom fuq ir-remote working, jew il-flexi time, jew il-compressed week. U se nkunu hemmhekk ukoll għal dawk il-prinċipala ġifieri min iħaddem u n-negozji. Sa dan it-tant waqt dan id-diskors intqal ukoll li se jitnieda fond tal-kull tifel u tifla f'pajjiżna u jikkontribwixxi 500 euro fis-sena għal 10 snin. Dawn il-fondi se jkunu jistgħu jintużaw biex ikopru sa massimu ta' 5,000 euro tal-ispiża relatata ma' korsijiet edukattivi, taħriġ akkreditat u inizjattivi ta' upskilling. Ħbib tiegħi hija effettivament scholarship għal kull żagħżugħ u żagħżugħa ta' pajjiżna. Għax hemm illi bħal menna lil kull koppja meta uliedhom jiġu f'din id-dinja b'5,000 euro, hekk ukoll irdu ngħinu liż-żagħżugħ tagħna botja ta' 5,000 euro għall-istudji tagħhom. Għalhekk miegħek f'kull pass. Dan mhuwiex slogan riċiklat, huwa mod ġdid, politika ekonomika progressiva illi ssostni l-bidla. Brabta mal-eks membri tal-korpi dixxiplinati li jieħdu pensjoni tas servizz, Dr. Abela ħabbar li fil-leġislatura li jmiss se jibdew jingħataw żieda li tkun ekwivalenti għaż-żieda kollha li tiżdied biha l-pensjoni. Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar proposta ambizzjuża oħra ta' inċentiv fejn persuni li jaħdmu part-time u jħallsu taxxa bl-10% se jkollhom dik ir-rata tapplika mhux aktar fuq l-ewwel 10,000 euro imma sal-ewwel 15,000 euro fis-sena. U min hu part-time li jaħdem għal rasu dan se jitla' minn 12,000 euro għal 20,000 euro fis-sena. Intom illi taħdmu part-time u bħalissa tħallsu it-taxxa bl-10% fuq l-ewwel 10,000 euro ta' dħul. Dik ir-rata mnaqsa ta' 10% jekk joġobkom tisilfuna l-fiduċja tagħkom, issa se tibda tot għall-ewwel 15,000 euro ta' dħul fis-sena minn flok fuq l-ewwel 10,000 biss. U għal dawk minnkom li huma part-time self-employed, din ir-rata mnaqsa tat-taxxa ta' 10% minn flok fuq l-ewwel 12,000 euro fis-sena se tibda tot tal-ewwel 20,000 euro fis-sena. U għalhekk se nħallulkom aktar u aktar flus fil-bwiet tagħkom. Għax qalbna dejjem ma kienet mal-ħaddiema hekk għada u hekk tibqa'. Quddiem folla sabiħa ta' nies b'entużjażmu ħerqana żmien li ġej, il-Prim Ministru temm id-diskors b'saħħtu b'messaġġ lil poplu Malti u Awċi hekk kif qudiemna ġejjin suċċessi kbar. Qudiemna ġejjin suċċessi kbar. Għalhekk ħbib tiegħi inħeġġiġkom kollha xerdu il-messaġġ tagħna f'din is-sena tal-azzar tagħna. Dan huwa l-waqt li flimkien nagħmlu il-qabża li jmiss Għawdex u Malta aqwa. Magħkom f'kull pass għall-ħajja eħfef isbaħ u aħjar. Għalikom iż-żgħażagħ, għalikom il-ġenituri, għalikom il-ħaddiema, għalikom l-imprendituri, għalikom il-pensjonanti. Intom
Malta! Malta ta'kom! Bikburija ejja najtu flimkien! Aħna Malta! Il-ħolma ta'kom! Il-proġett tagħna! Grazzi!